fl ewwelim ta' sena l-ġdida, il pulizija f'Malta se jżanżnu uniformi ġdida b'investiment ta' aktar minn 2 miljun euro. F'intervista ma' One News il-Kummissarju tal-Polizija Angelo Gaffa spjega kif l-uffiċjali jinsabu entużjasti għal din il-bidla. Investiment li il-Polizija tagħna nista' ngħidlek kull Polizija ilu żmien jistenna hija uniformi ġdida. U allura issa fil-bidu ta' dis-sena li ħan kunet nibdew il-kort tal-pużjoni ser ikun qed iżanżan uniformi ġdida b'investiment li jeċċedi żewġ miljun euro, uniformi li fuq kollox kellha l-input tal-pulizija tagħna. Fil-fatt il komissarju spjega kif l-uffiċjali tal-Pulizija kienu voluti sa mill-bidunet fid-diskussjonijiet biex ikunu fil-qofol tal deċiżjonijiet li jittieħdu fl ħjar interess tagħhom. Se tkun uniformi allura li hija iktar komda, iktar prattika, adattata għall-klima tagħna. Ti' dik tar sigur ta' sigurta għalix għanki għandek elementi ta' um, safety uh, caps ija gender neutral mela l-lura uniformi li ma t-distinguix bej mara u raġel jew non-binary um, u allura fit totalità taħħa i uniformi li nemmen li setkun et komplet għarribna um, lejn il-komunitajiet li fuq kollox ija il-crux il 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 tal-mission u l-vision statement tal-korp tal, tal polizija Il-kommissarju spiega li dan l-investiment isegwi ħafna ħrajn li saru fl ħarxur biex l-uffiċjali dejmu ħossuom aktar motivati li joffru l-għola servizz li ċittadini Maltin u għawċin. fl ħarħame ħames snin ġew investiti kważi 8 miljon euro fl-infrastruttura u aktar minn 3 miljoni oħra fil-vetturi, għalix fil waqt li tritt l-infrastruttura minn fejn joperaw l-uffiċjali, oħrajn għandhom il-mutur jew il-karotza bħala l-uffiċju taħħom. Bl-istess mod investiment direttiħor servizzi psikoloġiċi u ta' Ġudiċjarija lill-Pulizija għaliex mhux wieħed jew tnejn jesperjenzaw episodji traumatiċi fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Dan l-investiment mistenni jkompli u sa' nsitra jissaħħaħ matul is-sena l-ġdida.